Wara l-budget li jmiss, il-prezzijiet ta' enerġija u l-fuel se jibqgħu stabbli hekk kif il-Gvern se jkun qed jalloka madwar 150 miljun euro biex matul is-sena li ġejja ikompli jilqa' għaż-żidiet li għad hemm fil-prezzijiet internazzjonali u jiffranka lill-familji u n-negozji kollha biżijiet esaġerati. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana hekk kif il-Gvern nieda għal konsultazzjoni pubblika id-dokument uffiċjali tiegħu ta' qabel il-Budget 2025 li se jiġi ppreżentat ix-xahar id-dieħel. Dan id-dokument jagħti sfond tas-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna fost l-oħrajn fejn tidħol l-ekonomija, il-kwalità tal-ħajja u l-ambjent b'mod speċifiku. Mid-dokument joħroġ kif l-ekonomija ta' pajjiżna komplet tikber b'mod sinifikanti fl-istess ħin li fl-Unjoni Ewropea u internazzjonalment it-tkabbir kienu wieħed kajman. Dan hekk kif is-sena l-oħra l-ekonomija lokali kibret b'7.5% iżda il-medja tal-Unjoni Ewropea kienet biss ta' 0.4%. Ħareġ ukoll li fl-ewwel nofs ta' din is-sena it-tkabbir ekonomiku lokali kien ta' 5.9%, wieħed mis-setturi li qed iwassal għat tkabbir ekonomiku u dak turistiku. Ġie spjegat li matul l-ewwel 5 xhur ta' din is-sena in-nefqa tat-turisti f'pajjiżna kienet tammonta għal aktar minn 950 miljun euro li tfisser żieda ta' aktar minn 27% meta mqabbel ma' sena ilu. Mid-dokument ta' qabel il-budget ħareġ li s-suq tax-xogħol u b'saħħtu ħafna waqt li l-qatt jinsab fl-inqas livelli fl-istorja. Dwar is-suq tax-xogħol, il-Ministru Caruana qal li Malta għandha fost tolerati fl-Unjoni Ewropea u jekk jibqa' għaddej dan ir-ritmu, Malta tkun fil-quċċata. Illum in-numri kollha jindikaw li dan il-pajjiż mill-aħħar tal-klassifika 10 snin ilu jinsab it-tieni l-aħjar pajjiż fl-Unjoni Ewropea bl-aktar ammont ta' nies li jaħdmu, dan kien propju grazzi għad-diversi miżuri li ttieħdu matul id-diversi leġiżlazzjonijiet ta' Gvern Laburista u għaldaqstant illum nistgħu ngħidu biċna minn quddiem illi s-suq tax-xogħol f'dan il-pajjiż huwa fost wieħed mill-aħjar fl-Unjoni Ewropea. Bl-aktar ammont ta' nies jaħdmu l-inqas rata ta' qatt. L-inflazzjoni f'pajjiżna immoderat u tinsab viċin il-mira tal-Bank Ċentrali Ewropew ta' 2%. Dan hekk kif l-inflazzjoni fuq l-ikel naqset sew permezz tal-inizjattiva Stabilta. Il-Ministru Caruana qal ukoll li fl-ewwel nofs din is-sena l-investiment tal-benefiċċji soċjali kien jammonta għal aktar minn 700 miljun euro li hu l-aktar li qatt ġie reġistrat fl-aħħar 12-il sena. Dan ifisser żieda ta' 13.5% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Hawnhekk semma kif il-Gvern qed iżomm u se jkompli jżomm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija u l-ikel. Intqal kif is-sena l-oħra 1.2% tal-prodott gross domestiku mar għal dan il-għan, iżda din is-sena dan mistenni jinżel għal taħt il-punt perċentwali u s-sena d-dieħla l-għajnuna tal-Gvern mistennija tassorbi 0.7%. In-nota li ħadd fl-Unjoni Ewropea mu jagħmel dak li qed jagħmel pajjiżna u dan hu rifless anke fis-sitwazzjonijiet diffiċli li għaddejjin popli oħrajn madwarna. Il-Ministru Clyde Caruana spjega li kieku din l-għajnuna biex iżomm stabbli il-prezzijiet ta' enerġija u l-fuels ma tingħatax jew titwaqqaf kif iridu l-istituzzjonijiet internazzjonali kieku l-ekonomija lokali mhux se tkun b'saħħitha anke biex tkompli tikber kif inhi.